l-Unjoni Ewropea qed tiddedika s-sena 2013 għaċ-ċittadin li skopu li ċ-ċittadini kollha tal-Ewropa jarfu id-drittijiet li għandhom bħala ċittadini Ewropej. Ħalli id-deċiżjonijiet li jieħdu f'ħajjithom ikunu ta' ġita lihom u għall-oħrajn u jinħoloq ambjent demokratiku. Għalhekk din is-sena ġejt hawn l-imkast fost iż-żgħażagħ li qegħdin jistudjaw għax iż-żgħażagħ tal-lum huma ċ-ċittadini tagħna. Fi żmien Ġesu ma tantx kien hemm ambjent demokratiku kif jidher saħansitra mill-ġrajja tat-twelid ta' Ġesu Bambin il-ġrajja tal-miliet. It-twelid ta' Ġesu Bambin iseħħ fil-kuntest ta' ċensiment li kien nieda Ċesari Awgustu fl-art tal-Ludija. Skont l-editt ta' ċensiment, kull min kien jgħix fil-Ludija kien fi dmir li jmur jagħti ismu fil-belt fejn twieled. Giuseppe u Marija li kienu qed jgħixu f'Nażaret kellhom imorru Betlehem għax Giuseppe kien mill-familja ta' David li kien minn Betlehem. Il-koll nafu li dan kien ifisser dbatija kbira għal din il-familja għax il-vjaġġ bil-mezzi ta' dak iż-żmien ma kienx faċli u Marija kienet qed tistenna tarbija u kienet waslet biex twellet. Biex jaqdu dmirhom ta' ċittadini, Marija u Giuseppe kellhom ibatu ħafna. Nistaqsu, Giuseppe u Marija ħadu xi ħaġa lura għal din id-dbatija tagħhom biex jaqdu dmirhom? Jidher li ma ħadu xejn għax is-sitwazzjoni politika li kienu qed jgħixu fiha kienet diffiċli. Arthom kienet okkupata mir-Rumani u lil dawk li ma kinux ċittadini Rumani kienu jisfruttawhom billi jiġbru ħafna taxxi minn għandhom u dawn iċ-ċittadini tat-tieni grad bħala Giuseppe u Marija kellhom ħafna dmirijiet imma ftit li xejn kienu igawdu drittijiet. Din kienet inġustizzja kbira. Għalhekk il-Lud ta' żmien Ġesu kienu ħerqana ħafna li jeħilsu mir-Rumani. Xi wħud ħasbu li Ġesu kien ser jeħlishom mill-ħakma tar-Rumani. In-nies ta' żmien Ġesu ma kinux jgħixu f'ambjent demokratiku. Għalhekk id-drittijiet tagħhom ma kinux qed jiġu mħarsa. L-ambjent demokratiku jiddependi mill-bilanċ bejn id-drittijiet u d-dmirijiet. Fin-nuqqas ta' dan il-bilanċ ikun hemm id-dbatija għax iċ-ċittadin ma jkunx qiegħed jieħu dak li jkun ħaqqu. Iċ-ċittadinanza trid tassigura l-ħajja ta' kull individwu biex tiġi evitata dbatija. Jekk minkejja li inti ċittadin tkun qed tbati bħal meta ma jkollokx aċċess għall-edukazzjoni jew għas-servizzi tas-saħħa jew issofri xi inġustizzja, allura iċ-ċittadinanza tiegħek ftit tkun tiswielek. Għall-grazzja t'Alla, is-sitwazzjoni tagħna f'pajjiżna u fl-Ewropa mhijiex hekk għax aħna ngħixu f'ambjent demokratiku. Fil-każ tagħna, aktar hemm il-periklu li ċ-ċittadini jistennew wisq minn pajjiżhom jew mill-Unjoni Ewropea mingħajr ma jagħtu semhom biżżejjed biex jissaħħaħ ambjent demokratiku li jfittex il-ġid ta' kulħadd. Il-mexxejja għandhom jagħmlu minn kollox li l-benefiċċji li joħloq il-pajjiż u l-Unjoni Ewropea jaslu għand kulħadd sa l-inqas wieħed u ma jkun hemm ħadd li jibqa' imwarrab għall-ebda raġuni. Għandha tiġi eliminata kull forma ta' diskriminazzjoni. Preferibilment, iċ-ċittadini kollha ma jkunx jonqoshom xejn u jgħixu b'mod li jixraq lid-dinjità tagħhom ta' bnedmin, ħolqien ta' Alla u mifdija minn Kristu. Meta ħa in-natura tagħna l-bnedmin, Ġesu kompla jolli d-dinjità umana
u wassal il-messaġġ li trid tiġi rispettata. Alla wera preferenza lejn l-imwarbin għax l-aħbar ta' twelid ta' Ġesu l-ewwel marċevewa kienu r-rgħajja li kienu jgħixu fil-periferija tas-soċjetà. Min-naħa tagħhom iċ-ċittadin għandhom jagħtu semhom biex is-soċjetà tilħaq l-iskop tagħha li tipprovdi l-ġid għaċ-ċittadini kollha fi ħdana. Ġesu jallimna nagħmlu dan għax il-messaġġ prinċipali tiegħu hu li nħobbu lil xulxin u ngħinu konkretament lil xulxin. U tagħna l-aqwa eżempju meta sar bniedem u ta' ħajtu għalina. Iċ-ċittadin tajjeb u dak li ma jaħsibx fl-interessi tiegħu biss, b'tali mod li jara x'jista' jakkwista mill-istat, imma mal-ġid tiegħu ifittex il-ġid taċ-ċittadini l-oħra. Anzi, jekk ma jarax li sħabu ċ-ċittadini qed jgħixu kif jixraq lid-dinjità tagħhom u jaqbes għalihom. Iċ-ċittadin tajjeb barra li jaqdi dmiru bħal ngħidu aħna, jibża l-pajjiżu u jikkontribwixxi billi iħallas it-taxxa ġusta, jagħti semu fil-volontarjat għal ġid tal-oħrajn. Jien inħeġġeġ lilkom żgħażagħ hawn preżenti u lil Maltin u l-Awċin kollha biex tkunu ċittadini tajbin. U wieħed mid-doveri tan-nisrani li jkun ċittadin tajjeb. Inħeġġiġkom ilkoll biex tkunu l-ewwel u qabel kollox insara tajbin. Jien konvint li jekk tkunu insara tajbin, tkunu bil-fors ċittadini tajbin. Għaliex il-Vanġelu jgħallimna dawk il-valuri li għandna bżonn biex ngħixu flimkien fis-soċjetà u noħolqu ambjent demokratiku biex id-drittijiet ta' kull ċittadin jiġu mħarsa. Nixtieq il-miliet u s-sena tajba lil kulħadd u nagħtikom il-barka tiegħi.